Merħba l-programm News.mt. U minkejja li ninsabu fi żmien ir-randan, kull min qiegħed f'relazzjoni jew inkella għandu t-tama li jkun f'relazzjoni, pitada jista' jistenna li jaqla xi kaxxa ċikkulatin jew inkella xi forma ta' rigol ieħor li jissimbolizza l-okkażjoni, jum San Valentinu. Fuq dan ser nitkellmu fl-ewwel servizz tal-lum. Jum San Valentinu, il-festa tal-maħbubin kollha, żgur li hija esperjenza mill-isbaħ u tas-sew eżemplari dik tal-koppja simpatika Salvu u Carmela li ġejna niltaqgħu magħhom hawnhekk f'din id-dar residenzjali fl-Imtarfa. Jumejn biss il-bogħod mill-jum li fih il-maħbubin jesprimu l-emozzjonijiet tagħhom lejn xulxin, forsi xi ftit aktar mis-soltu, iltqajna ma' esperjenza ta' mħabba vera u l ma tmut qatt. Imħabba bejn Belti li llum għandu 95 sena u Rabtija ta' 84 sena. Minkejja l-11 sena differenza bejniethom u minkejja li meta tkellimna magħhom stajna nosservaw li għandhom karattri opposti, il-koppja ilhom miż-żewġin għal 62 sena sħaħ. Malli wasalna Carmela kienet lesta mlibsa pulit bl-aħmar tal-okkażjoni, tistenna lil Salvu jlesti għax qaltilna li kalm u dejjem tard. Iżda minkejja l-battuta ta' tgergira tagħha ma laħqitx ratu ġejlejna li ma qaltilniex kemm huwa liebes pulit. Ommu missier ta' żewġ titfal u nanniet ta' 4 neputijiet stqarrew li jħossuhom tassew kuntenti li għandhom lil xulxin. Salvu ammetta magħna li kienu li ttanta lil Carmela l-ewwel. Kien tal-Karmnu, għattielek. Kien tal-Karmnu, jikot qed jippassiġġa, ħadarjali, intaqa' magħha moħta. U jien, mista nistenajt issa dak iż-żmien għadda, per nara tifla, xebba, għal waraja. Salvu kompla jgħidilna kif dak iż-żmien il-ħsieb kien mur dejjem fuq il-ġenituri l-istess ġara lil Carmela. Mbagħad tajta l-appuntament għall-għada, jena t-għada nintaqgħu, insomma. Għalli jena ġondi għobmi u missieri, insomma. Tela jena nitla. Għattela bil-patt intejja fuq, miex niġi fuqek. Għattela se ngħidilek straight, illum narfek. Imma biex niġi fuqek ma narfek. Iżda Salvu ma qatax qalbu mill-permess tal-ġenituri u rnexxielu. Għattela miegħek għandi nintaqgħu. Għalti ilu, bdejna nitkellmu. Ma tkomplejna nintaqgħu għada. Jew bqajna nintaqgħu. Carmela b'daħka fuq wiċċha ħadet gost meta semet lil Salvu jgħidilna li huwa kien janni biss lila, minkejja li nebxitu li żgur li Salvu ma kellux lila biss. Li ġerew? Ma ġrejtux jinta? Fġoħ l-anġli li jen fis-sema. Ma ġrejtux, mhux għax ma stax. U żmienek għal-miltu. Ara aħna kellna sikkatura, intkom ma kellek sikkatura. La, ta' xejn. Allura, mejjenek imur indum sija, fejmur, kemm dumt? Carmela stqarret li meta ltaqet ma' Salvu l-ewwel darba ma setgħetx temmen jekk hux veru rieda jew le. Inti bis-serjetà? Jew biex titmejjela? Għalli le, għalli bis-serjetà. Ħanaraw mela. Għax kien ta' zaqqi f'ommi. U bdejna ninnabraw. U fejn kienu jinnamraw Salvu u Carmela? Iġnin tar-rabat, is-salib jgħidulu ta' pursi biex nistaħbew naqra. Fej, rabat? Id-dritt, Fej. is-salib. Sarib fej, jenna. Illa l-insejt sal-fej. Insejt, hi. Iġnien, ftitlaw. Nemx. Bħal salib. Ndefsa, hi. Carmela stqarret li dak iż-żmien in-namrati kienu mod ieħor minn dawk tal-lum. Nista' joqgħod ibużni qalb-in-nies dun. Jew ma kienx ibużna qalb-in-nies. Aj ma duk iż-żmien l-iktar.
sostniet li tixtieq li kienet bħal mrati tal-lum il-ġurnata. La rajas li għaw il-lum, imbirikum, bidejja t-nejn. Għax idubu, naqra, biex bħaħanna, kif itkellew wieħed. Rajt il-missieri ta' l-ummi ta' illum le. Illum idumu naqra barra. Imma dak iż-żmien le, vera? Le, mhix vera. Mela. Idumu aħna domna 4 snin bis qed inti għarajjes. Bat domna, l-ektarek ma kendix minn dawn. Kif konna hemm Karmela u Salvu zifnulna zifna qasira e kif dan it-talent dejjem qasmu fl-imkien tul is-snin anke meta kienu għadhom arajjes. Staqsejna lil Salvu x'kien dak li ġibdu lejn Karmela. Skola qatt ma marret. Biss kienet taf iġġib ruħha, għax kienet taħdem ma' senjuri, u ma ħaġitilhom xejn. Ħaġitilhom l-edukazzjoni edukattiva. Fisser kif Karmela rat tfajla differenzi mill-oħrajn u li minkejja li kienu ħobja d-dizmin ma' Karmela l-kuxjenza ma tatux. U kemm damu għarajjes Karmela u Salvu qabel ma' żewġu. Domna għarajjes Salv. Domna jisna 3 snin, 4, dimna, naqra dimna. Xubbat jikan naħdem jie. Imma x'kienet ir-riċetta li żammet lil Karmela u Salvu flimkien dawn is-snin kollha? Possibbli qatt ma kienu jiġġieldu xi ftit? It-tnejn li huma qalulna li ta' spiss jargumentaw, iżda Salvu fisser kif l-argumenti wkoll jistgħu jservu ta' ġid. Għal dak li jkollok fl-istonku tiegħu toħorġu. Qed tifhem. Fi ġlieda toħorġu, ma toħorġux meta tkun normali. Toħorġu, u tkun taf fejn int qiegħed. U ma naqasniex mill-insaqsu fuq il-kunjata li forsi għal ħafna taf tkun ta' problema, iżda mhux fil-każ ta' Karmela. Kien kwieta kienet qas tiftaħ ħalqa u ħanejla kieku tiftaħ ħalqa u jiena ma naqberx. Jiena tuf kemm jien kwieta, ankallu miż-żewġin. Vera? Ara dak Xlejn saqsi, jasra. dak kwiet. Dak kwiet, ent kwiet. Killa xiwa. Imma dak biex naħlas minnek. Jien le jien. U għal-jum San Valentinu Karmela u Salvu kellhom dan il-messaġġ x'jgħaddu lil xulxin. Dajta għalija. Li tibqa li jint. La tikber fl-għamil tiegħek. U għaxi kien. Tibqa li jint li jint. Ma xiex tagħmilha tal-kbira. Meta ma tkunx. Għax tieħu sabta kbira. Alla żomm ruħek kalma. Tagħmel li affarijiet tagħmilhom bil-qalbu. Jattol. Jien nixtieq ngħidlu nibqgħu kif aħna maqudejn. Sewwa biex fixxu ħidna sa nixjieħu għax ġieli nagħtu naqra. U se nitkellmu issa dwar modelli, preċiżament modelli tal-plastik. Biex wieħed jaqbad oġġett u jirreplikah b'mod illi jagħmel sens, irid ikollu ħafna dedikazzjoni u ħafna riċerka u jkollu għajn għad-dettall. Intqajna mal-International Plastic Modelers Society. Ajruplani u helikopters, tankijiet tal-gwerra, figurini, karozzi, muturi, xwini u vetturi tal-bahar. Dawn huma kollha protagonisti fil-35 edizzjoni tal-wirja li tittella kull sena mill-klabb IPMS Malta, Soċjetà Internazzjonali għal Modelli tal-Plastik, magħrufa aħjar bħala International Plastic Modelers Society. Sa mill-1981, is-sena li fiha twaqfet din l-għaqda, l-għanewlieni ta' IPMS Malta kien li jollu l-livell tarfin tal-hekk magħruf scale modeling għall-ogħla standard possibbli. Dan anki fl-isfond ta' tama li tinbidel il-perċezzjoni pubblika minn dik ta' sempliċement passatemp għal arti li wieħed jista' jara u japprezza. Dan lan intlaħaq matul is-snin, primarjament grazzi għal dawn il-wirjiet li ta' kull sena iżidu l-attendenza pubblika.
il-passatemp tagħna huwa hija xi ħaġa passjoni għal qalbna ħafna. Kull wieħed minna mill-membri tal-għaqda tagħna jipprova dejjem apparti li jżid mal-kollezzjoni ta' modelli tiegħu, iżid fil-livell ta' modeling tal-ħiliet tiegħu f'dak li huwa scale modeling. Dejjem jipprova joħroġ b'xi idea oriġinali kif dak il-modell li għażel li jagħmel jippreżentaħ il-pubbliku. Biex tinċentiva aktar kemm lil 50 membru tal-għaqda u kif ukoll lil pubbliku ġenerali, din is-sena il-wirja tinkludi sezzjoni speċjali, kif spjega l-President ta' IPMS Malta, Alex Xkembri. Kompetizzjoni li fiha qegħdin inħeġġu l-pubbliku biex jiġi u jivvota għal 3 modelli minn lista ta' modelli li għandna fuq mejda fil-sezzjoni tan-nofs. Illi saru din is-sena huma modelli li ħarġu ġodda dis-sena li ma kienux ħadu sehem f'xi exhibition ta' qabel. Biex modell bħalma qed taraw bħalissa isir jieħu ħafna żmien, b'kull wieħed ikun każ partikolari. Hemm modelli li jieħdu ġimgħat u xhur biex jitlestew u hemm oħrajn li saħansitra jieħdu is-snin. X'Kembri fisser kif kollox jibda mir-riċerka. Inti meta tagħżel li tagħmel modell, tibda biex tfittex fuqu, tfittex l-istorja dwaru, tfittex kif kien jintuża dak il-modell jew x'kien jagħmel, x'kienet il-funzjoni tiegħu fiż-żmien. U bagħad inti tipprova toħloq replika ta' dak il-modell fiċ-ċokon dejjem u kemm jista' jkun li tixbaħ l-oriġinali. Dan kollu jikkonfermah Louis Carabot li ilu membru f'dan il-grupp sa mill-bidu, propju 35 sena. Tittamel ħafna riċerka ovvjament li hija parti mill-żbuħija tal-hobby u ħafna xogħol irqieq, paċenzja. Louis jaħodna lura fi snin 80 meta beda jesperimenta b'modelli differenti. Għamel kemm ajruplani u helikopters, madankollu kien meta għamel l-ewwel mudell ta' vapur illi qatt ma ħares lura. Iżda għaliex vapuri? Jiena mill-belt u niftakar meta kont għadni tifel kont immur ħafna l-barakka u kont nara ħafna bastimenti tal-gwerra u dejjem affaxxinawni. Intant wara r-riċerka jsegwi l-għażla ta' kif trid tibni l-mudell. Dan jew billi tixtri kit jew inkella wieħed jażel li jkun iżjed avventurus u jibniħu mill-bidu. Proċess li għal xi wħud kien dak li anqal l-interess għal dan il-passatemp. Bħal Ray Caruana li ilu membru ta' IPMS Malta għal dawn l-aħħar 16-il sena. Xi ftit jew wisq dejjem kulħadd kważi xi darba jixxi xi kit ta' xi ajruplan ħafna drabi jew xi tank u jibda minn dak u jiena hekk kont nagħmel l-istess ħaġa. Imma mbagħad kont immur ix-shows sena wara sena u kont ngħid imma dak kif kemm kont inġibet iktar lejn il-figurini imbagħad. Ray jispjega kif l-imħabba lejn il-figurini nibtet sa minn meta kien tifel, meta l-istorja kien dejjem suġġett li kien jinteressah. Kont inħobb iktar il-history iktar milli jien naf, kont inħobb ħafna l-istorja fejn Romani u medjevali, l-iktar periodu fil-fatt li jogħġobni l-medjevali, fil-fatt anka nirriċerka l-iktar fuq il-Medjuevu allura iktar miġbut lejhom. Min vapuri, min figurini u min karozzi. Iltqajna ma' Ray Aquilina, mekanik, li ħadna lura l-ewwel mudell li ħadem fuqu. Tiftakar l-ewwel mudell li għamilt x'kien? Iva, l-ewwel mudell li għamilt għamilt Harley Davidson tal-Pulizija. Meta kien dan ġifier meta tnajn? Mifhimni kelli qisu 8 snin. Għalkemm forsi mhuwiex passatemp daqstant komuni f'pajjiżna, l-scale modeling huwa magħruf ħafna barra minn xtutna. Dan iżda ma jfissirx li l-opportunitajiet għal min jippratikaħ f'Malta huma imċajpra jew xotti. Fil-fatt, IPMS Malta mhux l-ewwel darba li ħadu sehem f'kompetizzjonijiet barra minn Malta, b'mod partikolari l-IPMS Nationals li jsiru fl-Ingilterra. Suċċess li sibna jiena tlajt 5 darbiet. 3 minnhom ġejt waħda gold, waħda silver, waħda bronze. Xi ħaġa sabiħa ferm, ġifieri. Il-wirja li tinsab fil-Mużew Marittimu fil-Birgu għandha miftuħa għal pubbliku sal-14 ta' frar. Kull min jinteressaħ is-suġġett jista' jmur bejn id-9 ta' filgħodu u l-5 ta' filgħaxija. Il-President ta' IPMS Malta iħeġġeġ lil daw kollha potenzjal b'mod speċjali li żgħażagħ sabiex iżuru il-wirja jaraw ix-xogħol u ma jiddejqux isiru parti minnhom. Huwa passatemp li ta' ġabra li jżommok miġbur id-dar, titgħallem ħafna wkoll għax inti meta titgħallem tirriċerka fuq is-suġġett anke ħad tiżviluppa dik l-iskill tiegħek li tfittex u tiskopri u tistudja dettalji. U mbagħad anke tiżviluppa l-ħiliet tiegħek f'dak li huwa xogħol fuq il-mudell.
fl-aħħar mill-aħħar hemm il-gost ukoll tieħu pjaċir u sodisfazzjon tara li ħloq dik il-biċċa xogħol dak il-mudell u li tara li n-nies japprezzawh. Għaliex le se nieħdu l-okkażjoni biex nawguralkom jum San Valentinu mill-isbaħ. Grazzi tal-li lejla kontu magħna, inħeġġiġkom iżuru iċ-channel tagħna fuq YouTube u l-paġna tagħna fuq Facebook.